Koppja li kienet involuta f'inċident ta' traffiku fi Sqallija waslet Malta bil-katamaran il-ġimgħa filgħaxija fejn iż-żewġ persuni jinsabu rikoverati l-isptar Mater Dei. Dan fil-waqt li żewġ nisa li weġġaw serjament f'dan l-inċident għadhom rikoverati l-isptar fi Sqallija hekk kif qed jistennew li jiġu trasferiti Malta sabiex jingħataw il-kura meħtieġa. Dan wara li ġie rrappurtat li żewġ nisa soffrew ksur f'diversi partijiet minn ġisimhom u mistennija li jiġu operati malli jaslu l-isptar Mater Dei. Rapporti qalu li f'dan l-inċident ikraħ waħda min-nisa soffrit ksur fil-minkeb u tinsab rikoverata fi sptar Fraguża fil-waqt li l-mara l-oħra soffrit ksur f'ġembejha u tinsab rikoverata fl-isptar ta' Modika. Apparti minn hekk raġel li kien involut f'dan l-inċident mistenni li jitlaq minn Sqallija bil-katamaran matul il-jum tas-Sibt u se jkun assistit minn ibnu. Dan fil-waqt li raġel li ġie rilaxxat mill-isptar baqa' xorta Sqallija fejn qed jakkumpanja lil martu li hija waħda miż-żewġ nisa li soffrit ksur f'dan l-inċident. Net News jista' jikkonferma li bħalissa għaddejn diskussjonijiet bejn il-vittmi, l-awtoritajiet tal-Isptar Mater Dei kif ukoll il-kumpaniji tal-assigurazzjoni sabiex jitħejja pjan dwar kif jista' jsir trasferiment taż-żewġ nisa. Kollox qed jindika li dawn se jiġu trasferiti l-Isptar Mater Dei permezz ta' Air Ambulance peress li soffrew ksur. Il-Maltin kienu jinsabu fuq vaganza fejn kienu qed jivvjaġġaw van li baqa' dieħel ħedon f'karozza li fiha kien hemm żewġ persuni barranin li wkoll soffrew xi ġrieħi f'dan l-inċident ikraħ tant li persuna minnhom tinsab f'qagħda kritika.